Il-funeral tal-immigranti li ddaħħlu f'pajjiżna nhar it-Tnejn se jsir il-Ħamis fid-9 ta' filgħodu. B'messaġġ fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-funeral ta' dawn l-immigranti huwa simbolu ta' għaqda fejn persuni ta' twemmin differenti jingħaqdu b'rispett lejn l-umanità. Għal dan il-funeral mistenni jattendi l-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos li se jasal Malta l-4 filgħaxija. Brabta mat traġedja li seħħet fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd, il-forzi Taljani arrestaw kaptan Tuneżin u membru Sirjan tal-ekwipaġġ tad-dgħajsa li għerqet. Uffiċjali Taljani kkonfermaw li t-Tuneżin u s-Sirjan se jkunu mixlija b'immigrazzjoni illegali, filwaqt li l-kaptan qed ikun mixli bi qtil. Dan l-iżvilupp seħħ fl-istess ħin li matul il-jum tat-Tlieta il-forzi Taljani komplew isalvaw iktar immigranti. Intant, l-ewra parlamentari Miriam Dalli kitbet lil Bernardino Leon, il-mibgħut tan-Nazzjonijiet Magħquda li qed imexxi t-taħdidiet ta' paċi fil-Libja. L-ittra ta' Dalli kisbet l-appoġġ ta' 64 membru parlamentari Ewropew mis-sitt gruppi l-kbar tal-Parlament Ewropew. Lil Leon talbuh biex idaħħal l-immigrazzjoni fit-taħdidiet dwar il-paċi fil-Libja. Fost dawk li ffirmaw l-ittra kien hemm il-membri l-oħra tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. L-ittra titlob li l-kontroll ta' traffikanti tan-nies u l-bżonn li jieqfu l-imwiet fil-Mediterran ikunu inklużi fid-diskussjonijiet li qed imexxi Leon u li dawn għandhom ikunu parti minn ftehim ta' paċi nnifsu. Ittra simili ntbatet lil Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Barranin Federica Mogherini fejn talbet biex bħala l-ogħla diplomatiku tal-Unjoni Ewropea tgħin il-Libja biex tkun parti mis-soluzzjoni tal-immigrazzjoni.